Fi 3 xhur bejn Lulju u Settembru, aktar minn 208,000 ruħ sifru minn Malta lejn bosta destinazzjonijiet u bejniethom nefqu aktar minn 200 miljun euro. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li s-safar tal-Maltin fit-tielet kwart tas-sena kien 4.9% aktar mill-istess 3 xhur tas-sena l-oħra, bżieda ta' aktar minn 9,000 ruħ li sifru minn pajjiżna għal btala jew għax-xogħol. L-NSO żied jgħid li ras għal ras il-Maltin u l-Awċin nefqu medja ta' 968 euro f'dawn is-safriet. Żied jgħid li l-Italja u r-Renju Unit baqgħu l-aktar destinazzjonijiet imfittxija b'aktar minn 45% tas-safar kollu tal-Maltin. Miċ-ċifri joħroġ ukoll li l-Maltin mhux biss żiedu fis-safar iżda qegħdin ikunu wkoll aktar avventurużi fl-għażla tad-destinazzjonijiet li jażlu għall-btala tagħhom. Fil-fatt waqt li s-safar tal-Maltin lejn pajjiżi Ewropej żdied b'1.8%, iż-żieda fis-safar f'pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea żdied b'aktar minn 25%. Din ix-xejra ta' żieda fis-safar tal-Maltin hija kkonfermata wkoll miċ-ċifra tal-ewwel 9 xhur tas-sena bżieda ta' 6.2% bl-Uffiċċju tal-Istatistika jgħid li mill-istħarriġ tiegħu joħroġ li bejn Jannar u Settembru sifru aktar minn 9 miljun ruħ u nefqu bejniethom aktar minn 446 miljun euro, żieda fin-nefqa ta' aktar minn 7.6% meta mqabbel ma' 3 xhur tas-sajf is-sena li għaddiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.